xi rokna tad-dar għal xejn jisar waħdi għajnejja mdemmajn miksura baxxuti lejn art kollha tajn il-bogħod fuq nibijek u tfajjen ta' slim fejn nisma' tfespisa fil-bejta bla kliem aqbad li idejja u tfajjen ta' slim fejn nara fis-sema jittajru nintilef nasħelu u nara fil-bogħod nissaħħar bil-bjuda ta' kelba tirtot u nara qudiemi tfal ħelwa xkejknin jgħallmuna kif ngħixu ta' vera bnedmin il-bogħod fuq nibijek u tfajjel ta' slim fejn nisma' tfespisa fil-bejta bla kliem aqbad li idejja u tfajjel ta' slim fejn nara fis-sema jittajru l-ħamin. Għajjim li x'kien jisma' x'intara nuġum ġejjin lejha ħilja għal paċi bil-ġur il-bogħod fuq nibijek u tfajjel ta' slim fejn nisma' tfespisa fil-bejta bla kliem aqbad li idejja u tfajjel ta' slim fejn nara fis-sema jittajru l-ħamin. Proset hemmhekk Ruth Portelli minn ġewwa Għawdex inaqdet magħna llum ukoll għal waqt